1500 metru kwadru fiċ-ċentru ta' Ħattart ingħataw ħajja ġdida bi spazju miftuħ għall-komunità kif Pjazza Tommaso Dingli infetħet uffiċjalment bħala parti mill-proġett ta' Via l Kulħadd li għandu lan li jagħti priorità lin-nies minflok lill-vetturi. Il-pjazza l-ġdida tinkludi 50 siġra li mistennija jipprovdu aktar del naturali, jtejbu l-kwalità tal-arja, inaqsu l-effett ta' sħana urbana u jkomplu jsaħħu l-biodiversità fiċ-ċentru tal-lokalità. Element innovattiv tal-proġett huwa sistema taħt l-art għal-ġbir u l-ħażna tal-ilma tax-xita li se jerġa' jintuża t-tisqija tal-pjanti u għat-tindif tal-pjazza biex titnaqqas il-ħela tar-riżorsi. Il-proġett twettaq minn Infrastructure Malta. Il-Kap Eżekuttiv Steve Ellul qal li infrastruttura moderna tfisser investiment dirett fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Propju hawnhekk ġewwa l-pjazza ta' Ħattar, din il-pjazza issa kibret bi kważi 3 darbiet id-daqs oriġinali tagħha, spazju li qiegħed jingħata liż-żona urbana lin-nies fuq il-vetturi. Il-proġett sar wara applikazzjoni mill-Kunsill Lokali ta' Ħattart. Is-Sindku tal-lokalità Stefan Cordina esprima s-sodisfazzjon tiegħu li Ħattart ingħata din l-opportunità biex ikollu spazju pubbliku ġdid għar-residenti u l-familji. Il-Kunsill kien applika għal din l-iskema u bis-sodisfazzjon ingħatajna l-opportunità biex illum il-ġurnata qed ingawdu din il-pjazza isbaħ milli kienet għal ġid tar-residenti ta' Ħattart. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Ippjanar Jonathan Attart qal li dan il-proġett jirrifletti l-viżjoni tal-Gvern li jpoġġi lill-komunità, lill-ambjent u lill-kwalità tal-ħajja fiċ-ċentru tal-investimenti fl-infrastruttura. Żied li Pjazza Tommaso Dingli tifforma parti minn sensiela ta' proġetti taħt il-programm Via l Kulħadd li qed jitrasformaw spazji urbani madwar il-pajjiż biex jagħtu priorità liċ-ċittadini fuq il-karozzi u sostna li l-Gvern se jkompli jinvesti fi proġetti li joħolqu komunitajiet aktar sostenibbli, inklusivi u ta' kwalità.